Ir-reputazzjoni ta' Malta tnawret severament minħabba li l-governanza tajba fil-gvern prattikament kienet ineżistenti. Din trid tiġi indirizzata llum qabel għada sabiex il-barranin jerġgħu jafdaw lil pajjiżna. Saħaq dan il-President tal-Kamra tal-Kummerċ David Chwiereb meta kien qiegħed ivvara l-viżjoni soċjo-ekonomika tal-istess Kamra għal 5 snin li ġejjin bit-tema Smart Sustainable Island. Il-Peri Chwiereb tkellem b'mod partikolari dwar il-governanza u l-importanza li ma nħallux dubji f'moħħ l-investituri. Mingħajr da, innut li noħolmu biex nikbru għax hekk inħallu d-dubji f'moħħ min jixtieq jiżviluppa il-kummerċ magħna ma jsarax rasu li dan qed jagħmilha f'ambjent li huwa san u propju. Chwiereb fakkar kif il-gvern bemilu niżel il-pajjiż kollu għal kubtejħ b'nuqqasijiet evidenti anke fis-settur edukattiv. L-edukazzjoni inkwetati ħafna bejn dispariċ li hemm bejn il-bżonn tal-żgħażagħ tagħna kif ikunu preparati u edukati biex jidħlu fid-dinja tal-industrija illum ma' dak li qed jiġi iddiżinjat u moħħmi fl-iskejjel tagħna. Il-Kamra appellat lill-Gvern sabiex idakkar kultura ta' bilanċ bejn l-iżvilupp ekonomiku u li f'pajjiżna jkollna ambjent sostenibbli bl-inqas emissjonijiet iġġenerati. L-investiment kapitali fl-infrastruttura trid tmur lil hinn mit-twessiħ tat-toroq u l-mina l-għawdex billi l-Gvern jevalwa serjament mezzi ta' trasport alternattiv għall-metro. Problemi oħra elenkati li jeħtieġu l-kunsens unanimu bejn il-partijiet kollha politiċi biex jiġu indirizzati b'mod urġenti mingħajr interessi partiġjani huma l-problemi fil-pensjonijiet, l-immaniġġjar tal-iskart u fis-servizz tas-saħħa. Apparti t-titjib fis-salari tal-ħaddiema biex titjib il-kompetitività u l-effiċjenza, id-Direttur Ġenerali tal-Kamra tal-Kummerċ David Borg appella lill-stakeholders fl-ekonomija biex fost l-impjegati tagħhom idakru kultura ta' bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħajja. Ħsibna li issa wasal iż-żmien biex filwaqt illi qed nipproponu li jkun hemm economic growth ġdid fil-pajjiż da għandu jkun ibbilanċjat ma' kwalità ta' ħajja għan-nies kif ukoll għall żvilupp sostenibbli fil-pajjiż biex ovvjament iż-żewġ oġġettivi jridu jimxu id fit għal tajjeb tal-pajjiż kollu. Id-dokument li kien ikkoordinat minn David Spiter Ġinġel kien imħejjem minn 26 espert ġejjin minn istituzzjonijiet serji fil-pajjiż li taw ma' 60 rikomandazzjoni tanġibbli bi pjan li jwassal sal-2025.